Kienet ippubblikata espressjoni ta' interess għal djar residenzjali għal persuni b'diżabilità f'lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Din l-espressjoni ta' interess tifforma parti mill-proġett Soċjetà Ġusta li kien imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana tkellmet dwar kif il-Gvern jirrikonoxxi li għandu jkun hemm drittijiet ugwali għal persuni b'diżabilità. Gvern qabel l-elezzjoni ġenerali u jgħat il-Partit Laburista li nserħu ras il-ġenituri tal-persuni b'diżabilità u dan huwa appuntu dan il-proġett fejn se jkun hemm djar residenzjali fil-komunità biex nkunu nistgħu nilqgħu il-persuni b'diżabilità u nkunu nistgħu nikkurawhom u appuntu nserħu ras il-ġenituri tagħhom u tal-familjari tagħhom. Fl-aħħar ġimgħat kienet inħarġet espressjoni ta' interess waħda għal Għawdex biss. Karwana stqarret li l-Gvern huwa kommess li jżid l-aċċessibilità għad-djar għal persuni bi bżonnijiet speċjali dan sabiex jgħixu komdi u b'dinjità fil-komunità. Karwana tenniet kif ir-residenza hija ħtieġa bażika għal kulħadd kif inhu ddikjarat fil-Liġi ta' Drittijiet tal-Bniedem. Barra minn hekk Karwana żiedet tgħid li l-Gvern impenjat li jassigura li dawn il-persuni jingħataw l-opportunità li jkabbru l-potenzjal tagħhom u jgawdu mill-ogħla kwalità tal-ħajja possibbli.